Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Kizler preżenta rapport ta' 138 paġna lil President ta' Malta illi fih qed jipproponi illi deputati parlamentari għandhom jiġu skwalifikati mill-Parlament jekk jaċċettaw kuntratti ta' kwalunkwe tip mingħand il-Gvern jew xi entità pubblika. Bl-istess mod, id-deputati m'għandhomx jitħallew jaċċettaw ħatriet bħala persons of trust jew bħala membri ta' bordijiet jew kumitati tal-Gvern. Apparti minn hekk ir-rapport Kizler jipproponi li l-imħalfin u l-maġistrati għandhom jintażlu skont il-mertu wara sejħiet pubbliċi għall-espressjoni ta' interess, bekk jiġi żgurat li l-aħjar persuna tinħatar f'kull kariga. Ir-rapport josserva li s-sistema preżenti ta' kif isiru l-ħatrit tal-ġudikatura ġiet riformata fl-2016 iżda għadha tagħti wisq diskrezzjoni lill-Gvern tal-ġurnata. Għar minn hekk mill-perspettiva tal-indipendenza tal-qrati, il-promozzjonijiet tal-ġudikatura minn maġistrat tal-imħallef u minn imħallef għal prim imħallef għadhom għal kollox fid-diskrezzjoni tal-Gvern. Ir-rapport jipproponi li l-Kostituzzjoni għandha tippermetti ħatriet ta' fiduċja iżda fis-segretarjati tal-Ministri biss. Il-ħatriet fil-bqija tal-amministrazzjoni pubblika għandhom bħala regola ġenerali isiru skont il-mertu. Bħalissa l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-Kummissarju l-Standards jinħatru mill-President skont riżoluzzjoni parlamentari li tgħaddi bil-voti ta' mill-inqas żewġ terzi tad-deputati. L-istess mekkaniżmu għandu jintuża fil-ħatra taċ-chairpersons tal-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku u kummissjonijiet kostituzzjonali oħrajn, kif ukoll fil-ħatriet tal-kapijiet tal-Forzi Armati, il-Kummissarju tal-Pulizija u tas-Servizzi tas-Sigurtà. Din hija proposta li kienet ilha li ġiet preżentata anke mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrin Delija, iżda il-Gvern baqa' jwebbes rasu. Il-Kummissarju George Kizler qal li dawn il-proposti huma maħsuba sabiex issaħħu l-mekkaniżmi li permezz tagħhom il-Gvern Malti jinżamm accountable. Bir-rapport tal-Kummissarju jinkludi emendi kostituzzjonali li huma mfassla fuq dawn il-proposti.